Il-Prim Ministru u l-mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela qal li l-Partit Laburista jibqa' l-moviment illi jġib bidliet soċjali u progressivi fil-pajjiż. F'Ħażebbuġ il-Prim Ministru elenka qatt ta' bidliet soċjali li implementa l-Gvern għal ġid tas-soċjetà, fosthom bidliet fil-liġijiet tal-IVF sabiex iktar persuni jsiru ġenituri. Hawnhekk semma li għal dawn in-nies l-establishment kien iwaħħal fin-natura u jfarfar ir-responsabilità. Huwa refera wkoll għal bidliet li saru favur il-persuni LGBTIQ+ fejn illum kulħadd jista' jħobb lil min irid għax l-Istat jappoġġja l-għażla tan-nies. Il-Prim Ministru semma riformi soċjali oħrajn fosthom l-iskema New Hope sabiex persuni li kellhom kundizzjonijiet mediċi serji setgħu jsiru sidien ta' darhom għax qabel il-banek ma kinux jisirfhom il-flus għall-proprjetà. Għalli li sissa minn din l-iskema benefikaw 15-il persuna. Irrefera wkoll għall-iskema tal-equity sharing maksuba l-persuni li jisseparaw illi permezz tagħha l-Gvern jidħol bisħab ma' dawn il-persuni sabiex ikollhom fejn jgħixu minħabba li jkun diffiċli sabiex jiksbu s-self mill-banek. Ir-rimarka li minn din l-iskema ibbenefikaw 250 persuna. Huwa qal il-Gvern se jibqa' jħabbrek sabiex idaħħal iktar riformi fosthom riforma fil-qorti tal-familja sabiex tindirizza r-realtajiet tas-soċjetà. Il-Prim Ministru qal li b'kuntrast mal-ġid illi qiegħed jagħmel il-Gvern, l-Oppożizzjoni hija maħnuqa mill-establishment konservattiv u minn diskors u l-gwerra. Jura l-fema illi x-xogħol tal-politiku hu li jġib laqda, li jisma' lin-nies u jimplementa l-manifest elettorali. Il-Prim Ministru qal li l-ebda establishment ma jista' jirbaħ kontra il-vot tan-nies. Irrefera wkoll għal kandidati tal-Partit Laburista għal Kunsill Lokali ta' Ħażebbuġ u deskrivihom bħala garanzija ta' tmexxija soda. Il-Prim Ministru qal li t-8 ta' Ġunju illi ġej huwa jum importanti għax bil-vot tan-nies il-Gvern se jibqa' jistinka biex dak il-li nkiseb jixpruna lill-Gvern għal iktar kisbiet għal ġid tal-poplu.